Lejla tajba, grazzi tal-li oġobkom tiġu għal din l-attività. Nafu li mhux dejjem faċli wieħed jinqala mid-dar, speċjalment issa drajna b'ħafna laqgħat. Mid-dar u x'veru. Nserta llum ħabtu wkoll hemm ħafna attivitajiet tal-Malti, hemm xi tnejn oħra, hemm il-fira tal-ktieb, jiġifieri napprezzaw il-preżenza tagħkom. Mela, konferenza Carmen Mikallef Buħaġar. Żewġ kelmiet żgħar għax kien hemm qalli min hi Carmen Mikallef Buħaġar għax ħaseb li ieħa tagħmilha taħdita. U kien hemm qalli għalfejn konferenza Carmen Mikallef Buħaġar. Carmen Mikallef Buħaġar kienet persuna li kienet tħobb ħafna il-Malta u dak kollu li hu Malti. Qed nipprova ma nużax l-espressjoni iffissata għax illum iffissata għandha konnotazzjoni daqsxejn negattivi. Permettu li ħanaqra din nista' naħseb inneħħew nitkellem. Alleluja. Dinna kienet twildet minn familja Maltija Alexandra, l-Eġittu, tajjeb, u meta kien għala inkwiet politiku, minħabba li kienu sudditi Ingliżi wkoll, kellhom jitilqu minn hemm u marru l-Ingilterra. U qedtilkom li kienet tos dak kollu li hu Malti. Id-dar f'Londra semmita dar Bebbuxu, hekk semmewha id-dar. Saret taf b'Dunkarm u anka l-fatt il-kitbit tiegħu kienet tagħmel ħafna kitbit tiegħu u korrispondit miegħu għal numru ta' snin. U meta miet Dunkarm bdiet tiġi Malta biex żgur tara li t-tifkira tiegħu tibqa' ħajja. U kienet tmur tpoġġi kuruni fuq il-qabar tiegħu, fuq id-dar fejn twieled, tajjeb. Ħalset ukoll biex jiġu pubblikati xogħlijiet ta' Dunkarm, ġabriet kritiċi ta' Dunkarm, u fost oħrajn ukoll ħalset biex tibda ssir it-tifkira ta' Dunkarm li għadha ssir sal-lum. U anke din il-konferenza. U din il-konferenza bdiet tingħata l-isem ta' Carmen Mikallef Buħaġar. Normalment il-konferenza tkun fuq xi aspett partikolari ta' Dunkarm. U s-soltu jkun aspett letterarju. Sentejn ilu għax il-konferenza suppost issir kull sentejn. Tkellimna fuq il-proża ta' Dunkarm. Normalment Dunkarm nafuha l-poeżiji tiegħu, ma sentejn ilu tkellimna fuq il-proża. Għamletilna taħdita Marita Kassar. Illum se nitkellmu fuq aspett li mhux is-soltu nitkellmu dwar Dunkarm, mhuwiex aspett letterarju. Aħna nafu ħafna minna li Dunkarm kien jaħdem il-biblioteka. Imma x'nafu iktar fuq hekk? Ftit li ġej. U appuntu għażilna persuna, ma naħsibx li stajna nagħżlu persuna aħjar biex kellimna fuq Dunkarm bħala l-amministratur, Dunkarm l-assistent librar, Dunkarm bħala id-direttur tal-libreriji distrettwali. Għażilna lil Joen li grazzi Joen li għoġbok taċċetta l-istedina tagħna li hija stess hija id-direttriċi tal-operat tal-librerija. Ġifieri anke mir-riċerka tagħha issa Joen ħad tgħidilna tarif dwar Dunkarm f'dan l-aspett. X'legat ħalla Dunkarm f'dan il-qasam. Ħalli fidejk Joen. Grazzi. Grazzi lilek. Mela, grazzi lil kulħadd tal-li sibtu l-ħin u ġejtu hawnhekk il-lejla għal din it-taħdita. Kif għal sew George, jiena m'iniex esperta tal-Malti u laqas ħankun preżuntuża li nikkummenta fuq l-aspett letterarju ta' Dunkarm. Però naħseb illi mill-riċerka li għamilt wara li rċevejt l-istedina mid-Dipartiment tal-Malti, tajjeb illi nitkellmu dwar xi aspetti ta' Dunkarm illi persważa li jekk mhux kulħadd kważi ħadd ma jaf dwarhom, laqas jiena stess ma kont naf dwar dan. U ħanibda ngħid xi ħaġa naqżajra fuqi. Jien inni naħdem fis-settur tal-libreriji issa fuq minn 20 sena. U meta dħalt 20 sen ilu, l-ewwel għamilt 3 ġimgħat il-librerija tal-Belt is-Sebħ, u mbagħad id-direttur sejjaħli biex immur naħdem ġewwa l-Biblioteka Nazzjonali l-Belt. U niftakar l-ewwel ġimgħa inti tkun għadek ħatibda dik hemm spiċċajt mill-università u niltaqa' ma' dal-messaġġier għalli hawnhekk kien jaħdem Dunkarm. Għalli hawnhekk għandna l-bus ta' Dunkarm, għandna t-typewriter, għandna l-uffiċċju u għandna l-iskrivanija. Għalli wkoll kienet tiġi
Carmen Mikallef Buħaġar kull sena tħalli bukket fjuri fuq ħdej il-bus ta' Dunkarm, jew tibgħat mill-Ingilterra kienet tordna l-bukket ħalli jintbagħat u titkonċerta li wasal dan il-bukket fjuri quddiem Dunkarm. U jiena morrajt. Imma fir-realtà kull min jaħdem ġewwa l-Biblioteka Nazzjonali, il-fatt li Dunkarm kien librar u li kien jaħdem hemm għandha dik l-importanza tagħha li hija differenti minn dik ta' Dunkarm li hu il-poeta nazzjonali u minn hemm nixtieq nitlaq jien illum għal din it-taħdita u bdejt qed ħanara naqra nieħu naqas punti niżlattat naqra fuq il-poeta nazzjonali x'intqal u ma ntqalx. U provajt dan huma kwotazzjonijiet u għandek l-ewwel waħda ta' Oliver Friġġieri. Apposta għażilt rivista barranija ħalli nara kif kien jiġi proġettat il-poeta nazzjonali minn dan l-aspett. Din hija meħuda minn paper ta' Oliver Friġġieri, Dunkarm, the National Poet of Malta, a Lyric Interpretation of Life and Citizenship. U Oliver Friġġieri għalhekk, Malta's national poet and perhaps the island's most significant artist. Surely he is the best interpreter of his country's ancient heritage and identity. Ma setax jagħti definizzjoni naħseb aħjar u iktar konċiża tal-valur ta' Dunkarm. U mbagħad ħanamel ħanfittex xi ħaġa oħra jien u sibt id-diskors li kien sar meta nkixef il-bust ta' Dunkarm fil-Biblioteka Nazzjonali, eżatt kif tiftaħ il-bib faċċa ta' tat-taraġġ tarawh, fit-8 ta' Settembru 1964. U dan u ftit mid-diskors li kien għamel Dunkarm san tal-okkażjoni. U jissemma l-bust, ma jingħatek din il-għajta ta' Dunkarm minn dan il-bronsiket xogħol tal-moħħ il-qalb u d-drieħ Maltin tal-iskultur Professur George Borg. U monument għal Dunkarm iżda wkoll uxhieda tal-imħabba ta' tfal u żgħażagħ Maltin lejn dan il-poeta nazzjonali tagħna. U fl-aħħar qatt ħanipprova jien insib xi ħaġa oħra. Din il-kwotazzjoni mill-laqda kittiba tal-Malti kienet ħarġet meta miet Dunkarm u hekk jisimha Dunkarm miet. U hemm eloġju fuq il-ħajja ta' Dunkarm u fil-fatt hemm il-kwotazzjoni bil-ħidma u l-ħila ta' Dunkarm u nisaqlin bħalu lil sim Malti xettel, kiber u fetaħ frijaj u żewwaq. Binwar, issa lil sin tagħna ħapostu f'pajjiżna. Tgħiduli għalfejn bdejt b'daw. Għaliex imkien ma jissemma illi Dunkarm kien propjament kien ukoll xogħlu għamel 16-il sena bħala assistent librar, jaħdem fil-qasam tal-libreriji. U naħseb minn hemm irridu nitilqu biex naraw, biex nipprovaw nifhmu għal kif m'hawnx din l-informazzjoni. U l-informazzjoni li ħan nitkellmu dwar llum ir-riċerka, d-dokumenti li ntużaw huma bażikament hemm tliet setturi. Hemm id-dokumenti interni ta' Malta Libraries, qegħdin nitkellmu fuq files dipartimentali u korrispondenza interna li għandna u li irnexxiel insib fid-dipartiment. Jista' jkun kien hemm iktar u ntilfu jew qatt irridu niskopruhom. U mbagħad ovvjament il-Malta Government Gazette, dik li nafuha bħala l-Gazzetta tal-Gvern, għaliex kull ħaġa uffiċjali tiġi pubblikata fiha, inkluż il-liġi li tirregola il-libreriji, nħarġet ħafna drabi, issa naraw. U mbagħad sors importanti wkoll huma il-Malta Blue Books. Il-Malta Blue Books huwa riżors importanti ħafna għal min qed jistudja il-perjodu Ingliż f'Malta għaliex daw kienu qishom l-estimi finanzjarji li nitkellmu dwarhom illum ftit ilu kien hemm il-budget fuq in-nefqa tal-gvern, etc. Li kellhom il-Blue Books
kienu iniżlu mhux biss in-nefqa tal-gvern, imma insibu wkoll lista ta' dipartimenti tal-gvern ta' dak iż-żmien. Din il-lista kien ikun fiha mhux biss il-budget li ħajkollha dak id-dipartiment jew dik l-entità dik is-sena partikolari, imma kien ikun fiha dik li sal-sena 2000 kienet iktar magħrufa bħala l-famuża staff list li jiġu pubblikati l-ismijiet tan-nies kollha li jaħdmu mal-gvern u kemm jaqalgħu flus. Dipartiment. Tajdu li din ma tkomplitx le, għaliex imbagħad fl-2001 daħlet il-liġi tal-protezzjoni tad-dejta u ma setax tibqa' pubblikata. Imma permezz ta' din l-informazzjoni u rrid ngħid ukoll li daw qegħdin kollha digitizzati fuq is-sit tal-National Audit Office, issibuhom kollha hemmhekk. Pereżempju, jekk inti tmur fuq sena partikolari u ssib il-libreriji, l-ewwel net ħassib min kienu l-impjegati u ħassib ukoll kemm kienu jaqalgħu daw salarju fis-sena. U fosthom ovvjament wieħed isib il-Dunkarn li kif kien magħruf fil-karti uffiċjali Monsignor Carmelo Psajla. Jiena lekk użajt dak it-titlu għaliex dak huwa l-isem uffiċjali li tidher f'kull korrispondenza uffiċjali tal-pubblika u tal-gvern ta' dak iż-żmien. Kif qed taraw it-titlu jgħid l-assistent librar u d-direttur tal-libreriji distrettwali. Min kien? Daw kienu ir-ruoli li kellu Dunkarn fis-16 sena li jagħmel jaħdem fil-qasam tal-libreriji. U li ħanaraw ħanduruhom wieħed u ħanaraw ftit informazzjoni li għandna x'kien jagħmel, x'kienu l-isfidi tiegħu u il-legat li ħalla warajh. Issa, biex nifmu il-kontest, ta' xi wieħed irid jifhem il-kontest tal-librerija, jiena nifhem illi diffiċli tifhem xogħol Dunkarn jekk ma tifhimx sew l-ambjent li fih fuq l-iskrin m'hemmx għalfejn naqra. Il-hija il-mission statement tal-entità li naħdem fiha llum li hija Malta Libraries li bla dubju ta' xejn l-iktar ħaġa importanti hi li nkomplu niżviluppaw il-libreriji u l-konservazzjoni tal-wirt dokumentarju ta' Malta għal min ġej warajna. Minn hemm irridu nitilqu il-biblioteka llum. X'inhu xogħla? X'inhu l-legal deposit? Mhux li tiġbor il-pubblikazzjonijiet lokali kollha li jinħarġu biex għada pjatada il-ġenerazzjoni tal-futur ikollhom inħallulhom legat għal warajhom u dak u l-iskop. Issa, ħanaraw kif wasanna saw għax Malta Libraries bdiet hemm proċess twil u permettu li niddedika naqra ħin ngħidilkom naqra il-background storiku speċjalment tal-biblioteka, żommu f'moħħkom dejjem, il-biblioteka llum u l-libreriji pubbliċi li għandna llum dejjem żommuha f'moħħkom dik. Mela, dik is-sala li qegħdin taraw hemmhekk li hija s-sala ewlenija tal-Biblioteka Nazzjonali, il-kotba li hemm fiha ġo dik is-sala partikolari huma mill-kollezzjoni ħafna minnhom kollezzjoni personali tal-kavallieri ta' San Ġwan. Dawk l-iktar kavallieri litterati, ħafna minnhom kienu Franċiżi jew Spanjoli. U beda hekk għaliex fl-1555 inħarreġ id-digrit illi il-kotba tal-kavallieri mejtin kellhom jaqgħu għand l-ordni. Ġifieri biex ma jiġux sparpaljati. U bdejna minn hemm. Imma x'beda jiġri? Il-kollezzjoni bdiet tikber. Dawn mill-ewwel għall-ewwel kienu jinżammu f'kamra fil-Katedral ta' San Ġwan. U mbagħad imxew f'binja oħra. U inti titqis li probabbilment kull darba li tmexxi kollezzjoni ċans
li titlef xi ħaġa jew li tqatta xi ħaġa hija kbira. U data importanti għalina kienet fl-1776 meta l-Gran Mastru de Rohan qal fil-kapitlu ġenerali għal isma' ma jistax ikun irridu niddedikaw bini biss għall-librerija. Ġifieri l-iskop ta' dal-bini mu ħajkun xejn li fli konna librerija, ħanpoġġu dil-kollezzjoni. U kien ġie kummissjonat perit ċertu Italo Pollak, Stefano Ittar, Malta m'għandniex xogħlijiet tiegħu, kien hemm xi dar il-Furjana, imma Sqallija lejn l-inħawi ta' Ragusa għad hemm xi xogħlijiet minn tiegħu. U ġie kummissjonat biex itella dan il-bini, imma li ġara sentej wara l-ordni tkeċċit minn Malta mal-wasla tal-Franċiżi u l-bini baqa' vojt. Xewqa li l-ordni kellhom illi iżamżu dal-bini qatt ma seħħet. U kien biss, ovvjament imbagħad ġew l-Ingliżi fl-1812 fejn ġiet inawgurata il-binja uffiċjalment minn Sir Hildebrand Oakes li kien il-Kummissarju Ċivili u Militari Brittanika f'Malta. U bdiet tissejjaħ anke bid-digrit li der fil-Gazzetta tal-Gvern il-Librerija Pubblika ta' Malta. Issa. Ftit snin wara, il-librerija ħadet id-digri dak li semmejtilkom tad-depożitu legali. U l-importanza tagħha dik baqgħet sal-lum għaliex jekk intom tmorru u tagħmlu riċerka il-biblioteka, kieku m'hawnx dan l-att tad-depożitu legali, il-pubblikazzjonijiet lokali ħafna minnhom mhux ħassibuhom. Għaliex kien dan l-att li jinstiga lill-kittieba u anke kollezzjonisti u stampaturi li jibdew jgħaddu l-materjal lill-biblioteka. Illum din hija marbuta bil-liġi. Sewwa? Mela, ma kienx biżżejjed, fil-1936 iddeċidejna ir-Re George iddeċida li l-librerija jbiddilha t-titlu u tibda tissejjaħ Royal Malta Library. U ħadet f'idea importanti il-kustodja tal-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan. Qegħdin nitkellmu hawnhekk fuq 7,000 volum. Illum il-ġurnata hija meqjusa bħala waħda mill-kollezzjonijiet l-iktar importanti li hemm ġewwa l-Biblioteka ta' Malta. Hija l-kollezzjoni mill-bidu sakemm l-ordni telaq minn Malta. Minn hemm il-qudiem u mbagħad issa l-Arkivju tal-Ordni qiegħed fis-sede tagħhom ġewwa Ruma. Pass mbagħad importanti seħħ fl-1974 fejn twaqfet il-Librerija Pubblika Ċentrali dik li għandna Belt is-Seb. Sewwa? Għas-self ta' kodba għaliex sa dak iż-żmien il-Biblioteka tal-Belt kienet librerija fejn tista' tissellef il-kodba u kienet ukoll librerija għar-riċerka. Imma mbagħad daw inqasmu u permezz tal-Public Libraries Ordinance Act il-biblioteka baqgħet biss għar-riċerka u għadhekk sal-lum. Riċentament ma tgħaddew ħafna snin u riċentament issa qegħdin bħal entità. Entità li fiha għandek il-Biblioteka Nazzjonali, il-libreriji pubbliċi, Malta, kemm Għawdex, kif ukoll daw id-dots kollha huma libreriji reġjonali jew lokali jew distrettwali. Qegħdin nitkellmu fuq 7 libreriji reġjonali u 47 librerija lokali. Issa nixtieqkom illi din it-tabella hija meħuda mill-Annual Report tal-entità ta' din is-sena li turi s-self ta' kodba sewwa f'kull librerija. Lan ta' din it-tabella mhuwiex li ngħidu ara kemm is-self u kodba n-nies, imma nixtieqkom iżommu din l-istampa f'moħħkom ta' Malta u ta' Għawdex u tal-lokalitajiet. Għaliex din Dunkarm kellu rwol importanti ħafna f'dil biċċa xogħol. U ħanaraw. Mela,
jiena qassamt it-taħdita tiegħi fi 3. Ħanitkellem dwar Dunkarm l-assistent librar, Dunkarm id-direttur tal-libreriji distretwali u Dunkarm wara kollox ma kienx ħlif impjegat bħal ħadd ieħor. U ħanibdew narawhom biċċa biċċa. Mela ħanibdew bl-assistent librar. Sewwa. Dunkarm għamel perjodu ta' 16 sena jaħdem il-libreriji. 16 sena maċ-ċivil. Din il-dokument li qegħdin naraw hawnhekk forsi ma tantx ċara minħabba d-dawl. Huma dawk li jgħidulhom il-pension papers. Mal-gvern daw affarijiet għadhom sal-lum ġifieri. U inti tkun wasalt tal-età tal-pensjoni, tintela formola speċjali fejn inti jkollok imniżżel mhux biss l-età u kemm ħdimt mal-gvern u fejn ħdimt, imma anke biċċa biċċa is-salarju tiegħek kemm qlajt tul is-snin isek għandek l-istorja tiegħek mal-gvern. U ħanaraw illi il-karriera ta' Dunkarm fil-qasam tal-libreriji bdiet, fl-ewwel ta' Ġunju 1921, issa ngħidu mal-Kostituzzjoni bdiet. U baqa' jaħdem u baqa' jżomm il-kariga ta' assistent librar sakemm irtira bil-pensjoni fl-1936. Dik il-karta turina wkoll, dak id-dokument jurina wkoll illi fl-1924 u ngħataw kariga oħra. Ġifieri baqa' żamm il-kariga ta' assistent librar. Imma ngħata wkoll il-kariga tad-direttur tal-libreriji distretwali. Iktar tard naraw eżatt x'inhuma daw il-libreriji distretwali. U propju dak huwa dokument li ġie ppreżentat biex mbagħad bih seta' Dunkarm applika għal pensjoni. Ħanaraw mela meta daħal Dunkarm. Mela, dak il-buss li qed taraw hemmhekk mhu ħadd ħlief Sir Hannibal Scicluna. Sir Hannibal Scicluna kien il-prinċipal ta' Dunkarm u kien il-librar. Dejjem irridu nżommu f'moħħna illi anke meta kont qed nirriċerka toħroġ biċ-ċar l-element ta' rispett li inti jkollok lej ta' fuqek, il-mod kif kien jesprimi ruħu ma' Sir Hannibal Scicluna, Dunkarm. Il-libreriji kienu jagħmlu parti mill-istituzzjoni tal-istruzzjoni pubblika. Jisna qegħdin ngħidu l-Ministeru tal-Edukazzjoni. Mela inti għandek il-Ministru tal-Edukazzjoni. Mbagħad għandek il-librar li kien Sir Hannibal Scicluna, u mbagħad hemm Dunkarm li kien l-assistent librar u skont l-informazzjoni li ħarġet mill-Blue Books dak iż-żmien l-iktar numru kbir ta' impjegati li kien hemm madwar qed nitkellmu fl-1935 kienu 10 kollox. Ġifieri kien hemm il-librar, l-assistent librar, kien hemm il-writer, dak l-isem, u mbagħad kien hemm il-legaturi tal-kodba, xi messaġġiera u xi staff li jagħmlu il-maintenance. Dak kien kollox. Ġifieri il-binja kienet li għadha llum nies li jaħdmu fil-qasam tal-libreriji l-iktar li kien hemm kienu 10. Meta beda Dunkarm il-post ta' Sir Hannibal Scicluna kien għadu vakanti. Fil-bidu laqas il-librar kien għadu ma kien hemm, inħatar mbagħad ftit wara. Mela, il-libreriji
ma kienx jiddeċiedi il-librar x'isir u ma jsirx, kienu mmexxija minn dak li jgħidulu Committee of Management of the Malta Public Library. Dana beda fl-aħħar tas-seklu 19 u dam sejjer qisu sa nofs is-seklu 20 dal-kumitat. U dal-kumitat kien kumitat eżekuttiv. Jiġifieri kull ħaġa li Sir Hannibal Scicluna jew li Dunkarm ridu jagħmlu fil-libreriji ridet tgħaddi minn dal-imbirek kumitat. U ma kienx ċajta, kien immexxi mill-Ministru tal-Istruzzjoni Pubblika. U Dunkarm fl-aħħar inħatar ukoll membru f'dal-kumitat f'Jannar tal-1925 meta sar direttur tal-libreriji distretwali, ġifieri u kien fuq dal-kumitat ir-rwol tiegħu kien li jirrappreżenta il-libreriji distretwali. Il-minuti juruna wkoll illi kien għamel żmien li kien jattendi wkoll meta Sir Hannibal Scicluna ma setax jattendi għall-laqat. Kien imuru f'postu, mifloku, skużawni. Importanti li ngħidu, nerġa' ngħid, illi dal-kumitat inti anke jekk trid tixtri ktieb partikolari għal kollezzjoni, ma stajtx taqbad u tixtrih. Rid tmur il-laqat, tgħid x'inhi x-xewqa tiegħek kif ħatkabbar il-kollezzjoni u jiġi approvat jew ma jiġix approvat minn dal-kumitat. Imma issa, ħanaraw naqra x'kienet il-funzjoni wara kollox ta' Dunkarm. Din nerġa' ngħid l-informazzjoni ħarġet kemm il-minuti ta' dal-kumitat kif ukoll minn xi dokumenti interni li għandha fih l-entità. Mela da il-funzjoni kellu fidejh l-inventarju tal-kodba li mhijiex ċajta għaliex ma rridux ninsew illi kienet daħlet diġà il-liġi tad-depożitu legali. Allura Dunkarm kellu fidejh illi jrid jagħmel l-inventarju tal-kollezzjoni li kien hemm ġol-biblioteka. Rrid ukoll jagħmel il-kompilazzjoni tal-katalgu għax inti nutli għandek l-inventarju kif ħadd fittex. Tagħti ċertu numru, ċertu klassifikazzjoni. Kien jagħmel ukoll dax-xogħol. U ovvjament ix-xiri ta' kodba skont il-fondi li kienu ikun hemm ara taħsbu li kien hemm ħafna flus iddedikati għall-libreriji. U qegħdin illum il-ġurnata maħniex il-bot laqas minn hekk, ġifieri taħsbu ċertu affarijiet irrealizzajt li ma tantx inbidlu, assolutament ma tantx inbidlu. Dak kien ix-xogħol purament dedikat għall-libreriji. Imma ma kienx dak biss. Kellu rwol amministrattiv qawwi. Il-ħatra ta' assistent librar ħafna jaħsbu, jiena jgħidu li kemm il-darba ta' inti taħdem il-biblioteka min jaf kemm taqra kodba u kemm tagħmel riċerka. Insewwa ma taħdimx hekk. Inti il-funzjoni speċjalment fi gradi għoljin bħalma kienu il-librar u l-assistent librar kienet ħafna amministrattiva. Per eżempju, daw ridu kull sena jippreparaw l-essimi finanzjarji. Jitolbu l-flus, jaraw in-nefqa, jaraw kemm għandhom bżonn, jagħtu spjegazzjoni għalfejn jridu iżidu l-flus. U daw il-preparazzjoni tal-estimi kienu jewwel jgħaddu għand il-kumitat amministrattiv, jiġifieri ma kienitx xi ħaġa daqshekk sempliċi. Kellu wkoll kif għattilkom il-kariga ta' segretarju meta l-librar kien indispost. U dil-kariga kienet ukoll ta' acting librarian meta Sir Hannibal Scicluna kien ikun indispost. Per eżempju, kien hemm drabi fej Sir Hannibal Scicluna talab li jrid isifer.
Allura, ma kienx xi ħaġa awtomatika li jgħid il-Dunkarm isma' ħud li ħsibna għall-librerija sakemm inkun imsiefer nista' nħalli fidejk. Timmaġinawx li tiġri xi ħaġa hekk. Dan kien l-ewwel jitlob il-permess tal-Committee of Management u tiġi approvata. Mbagħad imur għand il-Ministru jistenna l-approvazzjoni li l-Dunkarm tinħariġlu ittra fej il-Ministru qed itih l-awtorità li jista' jagħmilha ta' acting librarian meta il-librar ma jkunx preżenti. Ikun xi kultant faxxiklu oħxon hekk ikun hemm sakemm tasal lura ir-risposta it-tweġiba li iva hemm bżonn li nagħmlu acting librarian, imma l-ironija tafu x'inhi? Illi llum il-ġurnata dina ta' teżisti. Jekk xi darba jinteressakom tiftħu l-Gazzetta tal-Gvern illum, ħassibuha f'ċertu postijiet illi fej diretturi jkunu indisposti u rrid ikun hemm xi ħadd acting minn floku, din tidher fil-Gazzetta tal-Gvern. Ġieli ġrat lili ġifieri, hemm proċess u l-proċess għadu l-istess, imma minflok imur għand il-Ministru, imur għand is-Segretarju Permanenti. Innotaw l-element burokratiku fiċ-ċivil minn dejjem kien. Is-sistema kienet differenti, mhux hekk kollox bil-kitba kollox jieħu l-ħin tiegħu. Allura inti rid taħsiblu minn qabel anke jekk għandek ħadkun indispost għal xi ħaġa. Ovvjament jekk tkun ma tiflaħx, dik żgur ma tkunx taf. Xtaqt nurikom hawnhekk biex anka naqtaw naqra. Ftit eżempji, għax xi kultant l-eżempji iktar ikunu tajbin biex wieħed jifhem. Mela jien mattilkomx li kien jieħu ħsieb Dunkarm il-xiri tal-kotba u dan huwa dokument li sibt jiena fejn Dunkarm qed jitlob lit-Teżor biex jinħarġu l-flus għal pagament f'ċertu Salvatore Romano. Dan kien mhux ħlief ħlas għal pubblikazzjoni li kienet tirċievi il-Biblioteka Nazzjonali li kien l-Arkivju Storiku Napoletano. Bħal daw hemm ħafna. Issa dan il-rivisti meta tħalt jien 20 sen ilu ma kienx jinxtara l-Arkivju Storiku Napoletano, ma kien jgħadu jinxtara l-Arkivju Storiku Italjano. U kien hemm oħrajn. Ħafna minnhom daw ir-rivisti bdew fi żmien Dunkarm. U mbagħad tibda ssir enfasi ikbar biex jinxtraw rivisti Ingliżi. Ovvja għaliex qegħdin nitkellmu taħt perjodu fejn Malta kienet sewwa kolonja tal-Ingliżi. U il-proċess kien illi da għal kull ktieb, għal kull rivista tikteb lit-Teżor tgħaddi ta' fuqek u tibqa' sejjer sakemm fl-aħħar jasal il-ħlas. Imma dan hu eżempju tax-xogħol li kien jagħmel f'dak il-qasam. Mela, għandna eżempju ieħor. Kif qedtilkom, bħal kull dipartiment kienu jiġu ippreżentati l-estimi finanzjarji. U inti tittamel it-talba mhux inbilli tajt jiena rrid żieda ta' tant flus, tagħti spjegazzjoni għalfejn inti għandek bżonn dik iż-żieda. U dan qed jitlob għal żieda fis-salarji tal-impjegati tal-librerija. U qed tingħata il-raġuni. Biex nżidu s-salarju tal-Fattigu ta' Signorina Hilda Castaldi u innotaw ma tantx tideraw qed jiffirma acting librarian. Dak ifisser li huwa il-perjodu illi Sir Hannibal Scicluna kien indispost. Għamiltilkom ukoll l-eżempju ta'
kienu jiġu jinkidbu id-draft estimates fuq karta kbira, hekk illum pubblikazzjonijiet sewwa daw, u linja jintalab il-budget li hemm bżonn kull sena, f'dal-każ qegħdin nitkellmu għas-sena 1930-31, kemm hemm bżonn flus għall-libreriji. U fosthom, ovvjament, jidher is-salarji li kellhom l-impjegati. Ġifieri qegħdin nitkellmu il-librar kien jaqla 350 sterlira fis-sena u Dunkarm kien jaqla 200 sterlina. Dak kien introjtu, dak kien is-salarju tiegħu. Tajdu li ħafna, ftit, wieħed irid jikkumparah ma' karigi għoljin oħra ma' ċivil li ma kienitx paga ħażina, ma tistax inti tqabbel ma' min qiegħed fi gradi iktar baxxi, imma fuq dak il-livelli ma kellhomx paga ħażina. Ovvjament hemm distakk kif qed taraw bej il-paga tal-librar u l-paga tal-assistent librar. Dik turi wkoll illi u iż-żewġ ir-ruoli tiegħu Assistant Librarian and Director of the Circulating Libraries. Ġifieri hu baqa' hekk tul il-karriera tiegħu b'dawn iż-żewġ karigi. U dik l-informazzjoni kif qed diġà kienet tintuża, kienet tintbagħat biex tiġi pubblikata fil-Blue Books. Din kienet ovvjament proċedura li ssir kull sena, ġifieri nsibuha fuq bażi regolari. Mela, dak rajna fuq x'kien xogħlu bħala assistent librar. Fil-bidu semmejna naqra affarijiet relatati mal-libreriji, imma l-balk tax-xogħol kien wieħed amministrattiv. Issa ħanaraw fl-opinjoni tiegħi rwol ħafna iktar importanti li ħa Dunkarm meta laħaq id-direttur tal-libreriji distrettwali. U ħanaraw naqra x'inhuma minn fejn nibtet l-idea. Ma kienx Dunkarm illi ħareġ bl-idea tal-libreriji distrettwali. Kienu l-ewwel direttur imma l-idea bdiet qabel. Bdiet fl-1920 fejn il-professur Sir Temi Zammit u l-Maġġur Henry Balbi bdew jistudjaw dil-possibilità li ikun hemm il-libreriji fl-irħula. U x'in l-idea kienet, u tagħmel ħafna sens, li l-qarrejja ikollhom il-faċilità li jisselfu l-kotba mill-lokalità viċin il-post ta' fejn joqogħdu bażikament, ma joħorġux mir-raħal jekk jista' jkun. U daw l-ewwel fetħu 7 libreriji distrettwali u daw bdew joperaw mill-iskejjel elementari tal-gvern mill-primarji. Illum il-ġurnata għad hemm ħafna minnhom li għadhom joperaw mill-iskejjel primarji. Daw kienu popolari mill-ewwel u allura il-kumitat għal-isma għal dan rridu pożizzjoni ta' direttur li kun jista' jħossib daw il-libreriji distrettwali. U bekk inħatar Dunkarm ukoll f'din il-kariga ta' direttur ta' libreriji distrettwali. U l-ewwel ħaġa li jagħmel Dunkarm meta ngħata dan l-irwol kien li dar il-libreriji, issa ħanaraw l-imkienu, u ħareġ rapport li ma rapport ġie ppreżentat quddiem il-kumitat. U dan qegħdin nitkellmu rapport dwar il-librerija distrettwali f'1924-25. Daw kienu il-libreriji, daw kienu l-ewwel libreriji. X'nafu dwarhom tru dar-rapport li jagħmel Dunkarm? Nafu li ħafna mill-kotba oriġinali li bdew il-kollazzjoni kienu donazzjonijiet minn nies privati u anke ħafna minnhom
mill-Knisja, membri ekklezjastiċi. Nafu wkoll illi biex isir riklamar u promotion kienu jintużaw il-knejjes. Fl-avviżi tal-parroċċa kienu jħajru lin-nies biex imorru jżuru il-librerija tal-lokalità ta' fejn kienu joqogħdu, ovvjament fejn kien hemm librerija. U nafu wkoll illi kull librerija kellha ammont ta' kotba u statistiċi u perjodiċi. U Dunkarn niżilhom. Dan kien l-ewwel biex ngħidu hekk stock take jagħmel Dunkarn ta' x'sab fil-libreriji. Kif qed taraw mhumiex ammonti kbar, imma kienet importanti illi jsir dan l-eżerċizzju. U bdejna minn hemm. U mbagħad aħna ovvjament meta sab il-libreriji diġà qegħdin hemm bil-kollezzjoni fihom, kien hemm ħafna sfidi abbinati ma' dil-pożizzjoni, waħda minnhom hi illi ħafna mill-kotba tal-kollezzjoni kienu fi stat ħażin ħafna. Tant li ma kienux tajbin biex jisellifhom ħadd. U disfortunatament hija naqra ma nafx aħna l-Maltin xi kultant ma nafx kif nirraġunaw. Aħna jkollna ħafna telefonati, isma' għandi ħafna kotba għax naddaft l-istadi, triduhom għal-libreriji ovvjament jekk huma f'kondizzjoni tajba u huma relevanti wieħed jarhom. Imma mhux sempliċiment noħduhom il-librerija ħalli neħilsu mill-kotba li għandna li forsi huma mqattajn jew imtebbajn u ma nafux x'ħanamlu bihom. U din kienet problema kbira, u għada problema kbira ta' kull librerija ġifieri, din hija xi ħaġa universali. Mela dan l-ewwel sab li il-kotba kollha kważi ma kienux kondizzjoni tajba. Tistgħu timmaġinaw x'biċċa xogħol kellu. Imbagħad sab illi r-reġistri kienu jinżammu b'mod differenti għal kull librerija. Jiġifieri ma kienx hemm uniformità, dan kulħadd il-librar ta' daw il-libreriji kienu iżommu il-reġistru kif jidrilhom huma. U għal dana ma jistax ikun biex inti tmexxi ridu jiġu ngaġġati dawk li ngħidulhom illum għadhom sal-lum sub-librarians biex imexxu daw il-libreriji. Ħafna minnhom daw kienu għalliema li kienu jgħallmu fl-iskejjel elementari fejn kien hemm il-binja stess il-librerija. U daw kienu jitħallsu 10 sterlini fix-xahar. Ġifieri mhux maħniex qed nitkellmu ammonti kbar. Imma irridu nifhmu wkoll illi Dunkarn ried jieħu ħsieb illi jsib daw in-nies u daqqa rriżenjalek xi ħadd u mbagħad tissib xi ħadd ieħor u tmur fil-librerija qed ngħid hekk biex nippruvaw nimmaġinaw. Ovvjament f'Malta ta' dak iż-żmien fejn anke it-trasport u l-mezzi ta' komunikazzjoni mhumiex dak tal-lum biex naraw l-isfidi li kellu. Però mir-rapport ukoll naraw li Dunkarn mill-ewwel azzjoni u għamel ħafna affarijiet. L-ewwel ħaġa li għamel hi li naddaf il-kollezzjoni. Għal-isma' għal hawnhekk issir eżerċizzju ta' tindif, qabad il-kotba li setgħu jissewwew u bagħathom il-belt fejn kien hemm il-legatur ħalli jissewwew u l-kotba mqattajn reħjhom mill-kollezzjoni biex bekk inti dejjem tagħmel il-librerija naqra iktar attrajenti. Daħħal ukoll sistema ta' klassifikazzjoni tal-kotba skont is-suġġett intom tisselfu mill-librerija perswas. Id-decimal classification tafu x'inhi, sistema ta' numri u li anke tgħinek tfittex il-kotba skont is-suġġett u skont l-awtur. Dik ma kienx teżisti, ġifieri kienet ħafna iktar diffiċli jekk ma jkollokx l-uniformità li wieħed
ikun jista' anka jidentifika il-kollezzjoni nnifisha. Kabbar il-kollezzjoni fil-libreriji, speċjalment tar-Rabat, Raħal Ġdid u Ħalluqa. Tant kabbara li daw saru libreriji reġjonali, għadhom sal-lum, libreriji reġjonali daw. Għall-isma l-għażla tal-kodba għandha tvarja skont il-lokalità. Irridu nisimgħu in-nies ta' dik il-lokalità x'jixtiequ. Għaliex le, inutli timla librerija b'kollezzjoni li mhux ħadd tiġbed nies lejha. U din il-prattika aħna għadna nrawmuha sal-lum. Fil-libreriji tal-lokalitajiet. L-element, in-nies, ħafna drabi il-kollezzjoni timxi skont ix-xewqa tan-nies. Aħna naraw li jinżammu ċertu standards, però wieħed jara x'jixtiequ n-nies. U għaliex le, l-kollezzjoni timxi anka f'dak il-mod. U l-libreriji komplew jiżdiedu. Ġew 11. Illum għandna 47 plus 7 reġjonali. U kompla jżid il-kollezzjonijiet skont il-budget li kellu, ovvjament, għal kull librerija. Mela, rwol ġdid, sfidi oħrajn. L-ikbar sfida li kellu kienet da li ma setax ilaħħaq. Kellu rwol importanti ta' assistent librar u anka ġi issa direttur tal-libreriji distretwali fejn irid idur dan ukoll il-libreriji f'daw il-lokalitajiet. U fl-1926 għamel it-talba tiegħu quddiem il-Committee of Management. Għal jiena rrid permanent writer, ir-rwol ta' permanent writer kienet isa assistenta tal-assistent librar biex ngħidu hekk. U l-idea kienet li jkollu xi ħadd li jgħinu fix-xogħol amministrattiv biex hu ikun jista' jiffoka fuq ix-xogħol tiegħu ta' direttur. U għamel din it-talba u l-kumitat laqaħħa għax irrealizzaw kemm żdied ix-xogħol. Wieħed ma jridx jinsa illi unsibuha di kif bdew dal-libreriji, kulħadd ħajjar. Allura nsibu ħafna talbiet minn surmas ta' skola partikolari f'lokalità partikolari, isma' meta ħatamluna l-librerija aħna. Allura dik awtomatikament iżżid ċertu pressure fuq dak li jkun. Wieħed irid jiftakar illi il-budget eżistenti kien dak li kien, ġifieri mirakli ma setgħux isiru minn dak il-lat. U iktar tard, fl-1931, għamel tal-boħra Dunkarm, għasa dik il-ġurnata, is-salarju tiegħu ta' assistent librar direttur, dak kull ma kien jieħu ta' direttur tal-libreriji distretwali kienet allowance ta' 20 sterlina. U ma kienitx intitolata għal pensjoni. U mbagħad għamel din it-talba u din it-talba intlaqat. Imma x-xogħol baqa' ħafna ta' ammont sostanzjali. U din hija littra uffiċjali illi turi qed taraw illi il-paga issa ħad tiġi amalgamata mal-paga li kellu ta' assistent librar. Dana mhux li żdied xi granke, imma l-inqas dawk l-20 sterlina issa kienu jfissru li meta da jasal għall-pensjoni għandu ċans li jieħu pensjoni xi naqra aħjar Dunkarm. U Dunkarm ħadem ħafna fil-libreriji distretwali. Kien nafu li kien imur idur il-libreriji u kien jagħmel l-spot checks.
U meta ma kienx kien isib affarijiet li ma joġbuħx, kien jikteb lill-librar lis-sub-librarian ta' dik il-librerija. U kien jgħid in-nuqqasijiet u jfakkar kemm importanti li l-librar jħossib il-kollezzjoni u jistenna tweġiba. Aneddotu li ntqajt miegħu ma qatx nagħmel slides fuqhom, dana kien hemm xi ktieb partikolari illi suppost kien qiegħed il-librerija ta' Ħalluqa u da ma nstabx, ma kienx hemm. U kiteb lill-librar u l-librar wieġbu lura għallu daka kien mar il-librerija ta' Raħal Ġdid. Kiteb lill-librar ta' Raħal Ġdid, il-librar ta' Raħal Ġdid għallu le ta' mhuwiex għandi dak kien mar librerija oħra. U nibqgħu sejrin hekk ovvjament dal-ktieb spiċċa qatt ma nstab. Imma il-puntu illi kien jieħu dan ix-xogħol bis-serjetà ħafna, ħafna, ħafna. Naddu issa għall-aħħar parti ta' din it-taħdita fejn għattilkom kien wara kollox impjegat Dunkarn, impjegat maċ-ċivil. Mela, meta tkun impjegat maċ-ċivil, suppost, għallum qed ngħid, jekk inti tkun ħadd tagħmel xi xogħol mhux bil-fors biħlas, imma xi ħaġa apparti, inti għandek tinforma lis-superjur tiegħek biex ma jkunx hemm konflitt ta' interess. U dan ġara illi l-isqof fl-1925 appunta lil Dunkarn bħala membru fuq kumitat li dan il-kumitat kellu jmexxi tiswiet fil-Knisja ta' San Pawl fir-Rabat. Din hija littra li qed taraw hawnhekk illi kiteb Dunkarn lill-librar fejn qed jitlob li jingħata il-permess li jkun fuq dal-kumitat. Ġifieri wieħed irid jifhem li biex seta' jwettaq da x-xogħol mhux biss kellu bżonn il-barka tal-isqof imma anke dak tal-Ministru. Għaliex kien il-boss tiegħu u rrid bil-fors jinformah. U ovvjament dana din nitkellmu fuq faxxiklu naqra oħroġhom mhux ħażin sakemm ingħataw il-permessi kollha u Dunkarn seta' jkun preżenti fuq dan il-kumitat. M'għandniex iktar informazzjoni fuq x'wettaq u kemm dam, hija biss din l-informazzjoni illi sibna s'issa fuq dan il-fatt. Qabel semmejtilkom illi l-proċess anke biex tieħu ġurnata lif kienet naqa' twila. Din hija applikazzjoni hija parti mid-dokument tal-applikazzjoni biex wieħed seta' japplika għal ġurnata lif. Jiena llum jiġu l-impjegati jaħud minnhom qegħdin hawn bil-karta tal-lif għal għada dieta. Illum nitqu għaliex kważi laqas issa tgħid le, speċi huwa dritt li nieħu ġurnata lif, imma jekk immorru lura naraw illi kif qedtilkom din kienet applikazzjoni ta' 13-il ġurnata lif sewwa. L-ewwel ġiet approvata mill-librar u hawnhekk hawn il-firma tal-librar. U mbagħad il-librar jikteb lill-Ministru. U l-Ministru jew jgħidlu iva jew jgħidlu le. Ix ir-risposta f'dal-każ iva terġa' tiġi lura ant il-librar. Jiffirma dik il-karta, jgħaddi għand l-impjegat u l-impjegat jiffirma illi iva ra d-dokument u li ġiet approvata. Jiġifieri dana qegħdin nitkellmu numru ta' ġranet jgħaddu, ġifieri wieħed kien irid jippjana naqra qabel mhux ħażin. U bħalhom għandna ħafna, ġifieri dana mhux għax kien kellu dak ir-rwol ta' assistent librar, kull impjegat kienx il-messaġġier, kienx id-direttur, kienx il-librar, rrid isir dal-proċess pjuttost twil. Eżempju ieħor,
biex tieħu dak li llum ngħidulu l-inkriment tal-paga. Is-salarji tal-gvern ħafna minnhom hekk jaħdmu għandek minimu u għandek ammont inkrimentali fis-sena sakemm tilħaq il-massimu tal-paga. Biex Dunkarm seta' jiżdied b'10 stellini fis-sena, l-istess il-proċess kien naqra twil. U l-librar rrid jagħmel ir-rakkomandazzjoni tiegħu, din ir-rakkomandazzjoni kienet tkun ibbażata fuq l-imġieba tal-impjegat f'dak il-każ Dunkarm, ix-xogħol tiegħu, il-mod kif imur ma' l-impjegati u fil-fatt jekk naqra biċċa minna qed jgħid Monsignor Bsajla's general character is, to the best of my knowledge, excellent. This officer has always performed his duty with diligence and fidelity. Has always been punctual, dik importanti, in his attendance and has shown zeal in the good administration of the department under my charge. He has also invariably performed work after office hours when requested to do so. I therefore consider him deserving of the above increment. U din l-istess tibqa' sejra tmur għand il-Ministru tiġi approvata, eċetera, eċetera. Aneddotu ieħor nafu li kellu xogħol part-time Dunkarm, u x'kien da x-xogħol? Dana kien eżaminatur tal-letteratura Taljana fl-Università ta' Malta. U apparti wkoll li bis-seta' għamel da x-xogħol kellu jġib il-permess tal-Ministru u d-dikjarazzjoni tiegħu mill-Università anke mir-rettur u kemm ħajaqla il-qlieħ il-salarju li kien jieħu bħala eżaminatur rid ukoll jiġi ppubblikat bil-fors fil-Blue Books biex jingħad ukoll mal-introjtu tiegħu, jiġifieri biżgur ikun hemm element qawwi ta' trasparenza minn dal-aspett. Din insibuha kull sena ġifieri, kien hemm dal-proċess, il-librar jikteb lir-rettur, ir-rettur jikkonfermalu li iva kien eżaminatur u ħada l-qlieħ u mbagħad dak imur għall-pubblikazzjoni mal-estimi u mal-Blue Books. Eżempju ieħor, qed nitkellmu fuq l-impjegat sewwa, hija littra fej uffiċjali li Dunkarm kiteb lill-librar lil Hannibal Scicluna fej qed jitolbu biex jikkunsidra it-talba tiegħu biex jirtira bil-pensjoni. U din littra datata 23 ta' Settembru 1936. I beg to inform you innotaw il-lingwaġġ sewwa aħna għal minn hemm ġejja civil servant għax ara your obedient servant Carmelo Bsajla. Illum nitkellmu fuq uffiċjali taċ-ċivil sewwa. Mbagħad jgħaddew ftit ġranet u t-talba tiegħu ġiet milquha. Mbagħad kien hemm proċess ieħor li tmur għand it-Teżor u fl-aħħar il-Gvernatur il-pensjonijiet il-Gvernatur approva l-pagament tiegħu ta' 58 sterlina bħala pensjoni. U hekk nafu wkoll x'pensjoni kien ħajjieħu Dunkarm meta jirtira. L-aħħar eżempju ta' ma xiex kien ħabbat biċċu Dunkarm bħal impjegat, dan darba fettillu. Fil-bidu meta laħaq direttur tal-libreriji distrettwali kontattilkom li kulħadd kien iżomm l-inventarju mod differenti. U rrid għamel talba biex jiġu stampati formoli ġodda għas-self ta' kotba. Dan kien f'April tal-1925. U dit talba marret għand il-Ministru. U ma ntlaqitx. Il-Ministru qal ma nara l-ebda ħtieġa għalfejn għandna noqogħdu naħlu l-flus nistampaw formoli ġodda. U kiteb lil Hannibal Scicluna, għallu mhix approvata. Hannibal Scicluna bagħat għal Dunkarm għallu tittini spjegazzjoni. Insomma biex ma ntawwalx
wara li Dunkarm spjega li rrid jagħmel katalgu uniformi għal kull librerija u għandna wkoll eżempju kellu jikteb kif irida l-formola, di ma kienet xejn speċjali ta' bl-isem ta' min ħajsellef il-ktieb, il-lokalità, imma kienet mod bażika. Eventwalment intlaqat mill-Ministru. U Dunkarm seta' fl-aħħar jistampa daw il-formoli ġodda biex jiġu ippreżentati biex jiġu użati għall-libreriji. Jiġifieri, biex naraw naqra fiex wasanna. Tkellimna fuq l-assistent librar. Rajna kemm kellu rwol amministrattiv qawwi. Tkellimna fuq ix-xogħol li kellu bħala direttur tal-libreriji distretwali u nafu li ħadlu ħafna ħin. U mbagħad ovvjament bħala impjegat ieħor kellu l-sfidi tiegħu dawn huma ftit eżempji li jiena xtaqt inġib biex wieħed ikun jista' jifhem ir-rwol li kellu Dunkarm bħala librar. U nagħlaq fil-konklużjoni tiegħi billi nerġa' nippreżentalkom qudiemkom din it-tabella. Għaliex turi, fl-opinjoni tiegħi, il-legat li ħalla warajh fil-qasam tal-libreriji, speċjalment fil-libreriji pubbliċi li għandna llum. Jiena ngħid illi daw il-libreriji kollha li għandna kieku ma kienx għall-entużjażmu ta' Dunkarm u kemm ħadem biex iżid il-kollezzjoni f'dan libreriji u ħajjar in-nies li jużawhom, ma konniex naslu saw, għaliex imbagħad li ġara tħajru l-lokalitajiet kollha u ftit għadna sal-lum dejjem nżidu, illum ħafna minnhom daw huma amministrati mill-konsilli lokali. U dejjem ikollna talba biex konsilli lokali ġodda jkunu jridu jagħmlu jiftħu libreriji fil-lokalità tagħhom. Barra minn hekk nerġa' nibda mill-istorja li kien qalli l-messaġġier meta jitħalt 20 sen ilu, napprezzaw illi l-Biblioteka Nazzjonali kienet il-post tax-xogħol ta' Dunkarm. U sal-lum il-ħaddiema li jaħdmu hemmhekk mhux biss il-librara, nafu li l-biblioteka tħaddan bożza l-affarijiet li jfakruna f'Dunkarm. U naraw fija l-element ta' Dunkarm il-librar. Għalhekk il-bust, għalhekk il-typewriter, għalhekk l-iskrivanija, il-pubblikazzjonijiet dwaru, u anke għandna dizzjonarju ta' Dunkarm. Barra minn hekk, u forsi uħud minnkom kienu jkunu preżenti qabel ma tfaċċat il-Covid, aħna kull sena nagħmlu wirjiet u taħdidiet fuq Dunkarm biex anka nfakru dal-poeta nazzjonali fil-post tax-xogħol fejn kien jaħdem kif inhu xieraq. U kif semma is-Sur Farrugia fil-bidu, aħna għandna wkoll ġiet ingħatat lilna il-kollezzjoni ta' Carmen Mikallef Buħaġar minix ma tħallx fiha għaliex mhuwiex l-iskop ta' din it-taħdita, imma xi snin ilu ingħatat lill-Biblioteka Nazzjonali rċeviet il-kollezzjoni tal-ittri tal-korrispondenza li kienu ikun hemm bejn Carmen Mikallef Buħaġar u Dunkarm. U dik ukoll aħna bħala libreriji, bħala Biblioteka Nazzjonali nozzu ħafna il-fatt illi ingħatat lilna. Fil-fatt għandna wkoll ftit snin ilu Carmen Mikallef Buħaġar ingħatat ukoll il-medalja ta' ġieħ ir-Repubblika. Jidhirli xi 5-6 snin ilu x'aġek. Dik ukoll qiegħda fil-Biblioteka Nazzjonali biex tkun parti wkoll mill-kollezzjoni tagħha. Jien nixtieq nieqaf b'din il-parti mill-minuti tal-Kumitat ta' 28 Ottubru li kien l-aħħar kumitat li fih kien preżenti Dunkarm.
U ħanaqra. The Honorable Professor Gallia, seconded by Professor Laurenza, moved that it was the wish of the Library Committee to put on record the valuable services rendered by Monsignor Psaila, and a vote of thanks should also be passed. The vote was unanimously carried out with an expression that Monsignor Psaila may long enjoy the coveted rest and a hope that he would continue to interest himself in the work of the library. Monsignor Psaila deeply thanked all present for their kind expressions and good wishes. Jiena naħseb illi dan meta kont qed indur il-minuti inti tirrealizza illi il-fatt li ġiet minuted din ix-xewqa u li ingħata vot ta' ringrazzjament juri l-apprezzament lejn ix-xogħol li wettaq Dunkarm. U x-xogħol tiegħu forsi llum permezz ta' din it-taħdita nifhmu iktar il-valur u l-legat li ħallahu bħala librar u fil-qasam tal-libreriji. Jiena qabel nieqaf nixtieq nirringrazzja ħafna ta' din l-opportunità. Lid-Dipartiment tal-Malti, ovvjament lill-kollegi tiegħi f'Malta Libraries, il-Dr. George Farrugia u Professor Bernin Mikallef illi inkoraġġewni ħafna nagħmel din it-taħdita, kollegi, ħbieb u familja u lilkom udjenza tal-li oġobtu tagħmlu sija tisimgħuni hawnhekk nitkellem fuq Dunkarm il-librar. Nirringrazzjakom ħafna. Grazzi. Aħna nirringrazzjaw lilek Joanne ta' din it-taħdita interessanti minn aspett differenti ħafna mill-soltu kif naraw il-Dunkarm. Għandna ftit ċans għal ftit mistoqsijiet, jekk hemm xi ħadd għandu xi kumment jew mistoqsija jista' Professur Kassola. Inti taħseb twassal il-vuċi jew niġi ħdejk? Nisma' Le, skużani, għax qed jgħidu li minn hawn ġew irrid niġi ħdejk bil-fors ma' ħabbar recording. Jew tinżel hemm istess? Nirringrazzjak l-għanet malija ħafna affarijiet ups ma konċ naf bijom, ġifiri tal-limna xaġa ġdida żgur li ma konniex nafu bija. Żewġ punti, l-ewwel waħda marbuta strettament ma' Dunkarm. Inti semmejt li daħal sar assistent librar fin-1921. Sejk mhux qed niżmaga jidher li dik kienet is-sena tal-konverżjoni mit-Taljan għal Malti ta' Dunkarm li beda kiteb l-ewwel poeżija bil-Malti li joppubblika fin-1921. Hemm xi konnessjoni li l-konverżjoni minn Malti għat-Taljan se ġiet effettwata mill-fatt li sar librar fil-libreriji Maltin, ħaġa l-futur, xi connection jew viċeversa, il-fatt li beda jikteb ħassi ġibda lejn il-Malti, allura ħassi wkoll il-bżonn li għajna anki fl-għajnuna bħala librerija. U t-tieni waħda hija aktar ħaġa provokatorja. 12, skun mela, sorry, waqajta ċajt fuq it. Le, ma ġifieri, niftakar il-numri li kienu hekk imma. It-tieni waħda hija iktar ħaġa provokatorja, ġifieri li titlaq minnek, inti insistejt fuq il-fatt li il-taħdita hija dwar Monsignor Carmelo Psaila. U għaliex Dunkarm naturalment siqpa dejjem Dunkarm għalina, però kif inti ġustament dan qatt ma jiffirma Dunkarm minn dawn li trial minn uffiċjali, dejjem Carmelo Psaila. U din hija ħaġa li xi ftit tikani anki fil-klassijiet jiena meta nitkellem fuq Ġel Anton Vassallo, qatt ma semma lilu nnifsu Ġel Anton Vassallo, ma kien Giovanni Antonio Vassallo. Michel Anton Vassalli kien Michele Antonio Vassalli, insomma, bil-Latin. Allura jnajt, għaliex għandna dit tendenza li l-antiki, speċjalment, irridu ntuhom isem Malti li huma qatt ma identifikaw miegħu. Waqt li l-Maltin qed nara pereżempju il-Professur Grima. Għaliex mhux Drinu Grima, naċċettaw li Drin Grima. Il-Manuel Mifsud, għaliex mhux Leli Mifsud.
li vir friġġieri, li xi berras, għaliex ġvidinja iktar ekka biex naħsbu fija. Isek inti ma taġ ġelantum vassallo, kera. Le, dak għatma, nardu kassu, għalix nardu kassu. Ġviri, jiena l-ċismu tijaj jadejjem ninżom ma dak li inti t-identifika miegħu. Jekk jien ħajti siħa kulħadd għalli Arnold, għax tibdilli jismin bat, biex namlu bil-Malti, dak is-sens. Kwistjoni ta' identità. U allura, hekk il-fatt li inti insistejt fuq Monsignor Carmelo Psajla għettab xaħat jasibab. Insistejt għalix peress li hu kien jaħdem ma' ċivil u kien hemm element qawwi ta' formalità u dejjem hekk kien jiffirma kien magħruf, allura jiena żammejt biex anke nuri l-element ta' professjonalità, anke il-kordjalità li kien hemm anke fit-taħdidiet fil-minuti, mhux hu biss, ġifieri anke il-kollegi tiegħu. Kien ħafna jispikka ħafna l-element formali. U dak li rrit nuri. Staqsijiet oħra? Sakkem nasal dej prof Grima. Għad sibtu xi kidbit tiegħu l-biblioteka? Le, sissa le. Grazie ħafna, Ġowan, tal-taħdita verament interessanti. Rit naddi komment, għal-kem naqbel fil-prinċipju ma' Arnold fuq il-kwistjoni tal-ismijiet, il-kas ta' Ġwan Mammo, ta' Rozar Briffan Buħrajn, f'da l-kas Dunkarm kien jiffirma l-poezijiet tiegħu Dunkarm, jekk kien jiffirmu. Imma nasabaw hekk kifet inti kien jieħu dan ir-rwol amministrattiv, formali. Wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn ix-xogħol u l-kidba ta' Dunkarm. U naħseb toħroġ ħafna evidenti li l-impjegat Carmelo Psajla huwa differenti minn Dunkarm. Dunkarm naraw il-poeta nazzjonali fih. Meta nitkellmu dwar il-librar, qed naraw iktar nerġa' ngħid dak l-element formali li kien mitlub li wara kollox anke jiffirma. Perswas li kieku firma Dunkarm kienet ħaterġa' tiġi lura l-kartax jgħidulek inti mhix hekk jgħid fil-rekords tagħna, pereżempju. Imma rrid speċi ngħidha żgur li fil-prinċipju naqbel ħafna Arnold għax din ġrat kien hemm perjodu meta ħloqna verżjonijiet Maltin tal-ismijiet li qatt ma ntużaw minn min kitibhom. Jien il-punt tiegħi però kien iktar fuq il-kwistjoni tal-libreriji. Rajta vera interessanti li ma kenniex libreriji pubbliċi fil-prattika qabel il-gvern tal-awtonomija fil-prattika. U xek, kienu jesistu libreriji privati, per eżempju tal-aqdiet, per eżempju tal-Knisja? Ma tantx, u li kien hemm ikunu riservati biss, per eżempju, jekk inti għandek kunvent, għan-nies tal-kunvent. Ġifieri aqqas tista' tgħid mhux miftuħin għall-pubbliku, huwa permezz tal-biblioteka. Ta' meta twaqqfet il-biblioteka li l-pubbliku seta' mhux biss jagħmel riċerka manka jissellef ktieb. U mbagħad ovvjament infetħet iktar mal-libreriji distretwali. Jiġifieri in-nies komuni li rridu jaqraw ktieb jew jaqraw rivista, rridu jmorru l-belt jew laqas il-belt ma kien aċċessibbli? Le, il-belt kien. Il-belt biss. Il-belt biss. U mbagħad bdew il-libreriji distretwali. U mbagħad fl-1976 infetħet il-Librerija Pubblika ta' Belt is-Ser. Ġifieri fil-prattika isu dak li bdejt tajt inti dwar ix-xogħol kbir li għamel Dunkarm, konfermat mill-fatt li hu tista' tgħid li beda mix-xejn. Il-xef tal-kodba mix-xejn beda. Rajnihom in-numri, ġifieri dan l-istess daw wieħed irid iqis il-fatt ħafna drabi kmamar kienu jkunu ta' kamra ġo skola. Imma kienet għamlet differenza għan nies tal-lokalità. Tant li tħajru oħrajn. Kien hemm kompetizzjoni kbira fejn ħa niftħu l-ewwel librerija li mi dik li jmiss. U l-aħħar punt, jien ħadd l-impressjoni mill-korrespondenza li urejtna u anke mill-mod kif tkellimt fuq il-korrespondenza li rajt jew il-litri uffiċjali jew dokumenti uffiċjali li rajt. Li Dunkarm qatt ma ċaqlaq wisq lil maqiegħed f'da sens. Fis-sens li dejjem qisu ra postu jew żamm postu fih dan il-ġerarkija,
għatmaħa pożizzjoni politika, per eżempju, isma' għax m'għandniex iżjed, jew almenu politika f'sens wiesa, ġifieri politika dwar niftħu iktar libreriji għaliex m'għandniex iktar aċċess għal kodba. Assolutament, hemm rispett, nerġa' ngħid mill-korrispondenza uffiċjali li għandna f'idejna. Hemm rispett kbir lejn ġerarkija u li kien jikteb b'awtorità meta kien jikkorrispondi mal-librara tal-libreriji fejn kien ikun hemm affarijiet li rrid jirranġa biex il-librerija tkun aħjar. Imma nassumi dejjem b'rispett. Dejjem. Ħarġu wkoll punt fuq il-karattru tiegħu, il-preċiżjoni tiegħu, l-organizzazzjoni tiegħu, u kemm kien bniedem tal-punt, meta semmejtilna dak il-punt baqa' fuq dak il-ktieb baqa' miexi. Iva, kien joħodhom ħafna bis-serjetà. Kien jagħmel xogħlu sew biex ngħidu hekk. U baqa' jaħdem ta' 65. Iva, hemmhekk, Xi Għandi kurzita. Għax l-20ijiet il-maġġoranza tal-Maltin, il-komuni, kienu literati. Ekku. Ġifiri, kemm kien hemm nies, hemm rekord ta' kemm kienu popolari dawn il-libreriji u min kien jissellef. Ġifiri, hemm xi tip ta' riċerka li turi in-nies tar-raħal kemm kienu interessati fil-qari. Issa kien hemm Birkirkar annotajt kien hemm 40 ktieb. U jekk fimt sew kienu mogħtija minn nies. Fil-bidu iva, fil-bidu kienu bdew minn donazzjonijiet privati. U kif qed inti iva, ħafna mill-poplu kien illitterat. U fil-fatt hija nies ta' ċertu edukazzjoni u ta' ċertu klassi soċjali li ovvjament kienu jersqu lejn il-libreriji għall-ewwel, però aħna m'għandniex informazzjoni min kienu daw in-nies, aħna kull ma nafu dejjem kull ma kien jikteb anka Duncan fir-rapporti tiegħu kemm jisselfu kodba. Però nafu wkoll li kien hemm għalliema li kienu jisselfu kodba biex anka jaqraw l-tfal, pereżempju. Allura, forsi għall-ewwel kienu ċertu nies ta' ċertu edukazzjoni u ta' ċertu klassi li kienu jagħmlu użu mill-librerija, ma jfissirx imma li dawk il-kodba li kienu jisselfu ma kienux jużawhom biex jgħalmu l-ħadd ieħor biex jaqra. Grazzi. xi kumment ieħor? Eżatt. Kien kontribut. Iva, għalhekk hemm enfasi kbira fuq il-Knisja, għalhekk kienu jsiru anka kien isibu ħafna support mill-Knisja biex anka iħeġġu n-nies biex wieħed iżur il-librerija jew jagħmel użu, però m'għandniex informazzjoni minn kienu dawk in-nies, ġifieri. Interessanti, Ġoel, mill-istatistika li urejtna, kif Bormla, l-lum lokalità li ngħidu speċi ta' anka studenti ma tantx jiġu minn hemmhekk u da, kienet l-aktar librerija li kellha kodba fiha. Illum, George, il-Birgu hemm librerija reġjonali, ġifieri. Għax qabel il-gwerra, it-tlet bliet qabel il-gwerra kellhom kultura u soċjetà differenti ħafna minn wara. Hemm differenza kbira. Ma nafx imma. Hemm xi mistoqsijiet oħra? Xtaqt nirringrazzjak ħafna Ġoen ta' din it-taħdita. Dil-konferenza bdiet 45 sen ilu u din hija l-ewwel darba li saret taħdita mhux dwar ix-xogħlijiet ta' Dunkarm, imma dwar il-bniedem. L-ewwel darba u ngħid għalija jien bħal Arnold ġifieri llum żidt maduma f'dal-mużajk ta' Dunkarm, ġifieri Dunkarm bħala l-personaġġ nasib importanti li jkun iktar taħdidiet u studji f'dan id-direzzjoni, ġifieri Dunkarm bħala bniedem, għax jgħinuna wkoll naħseb nifhmu x-xogħlijiet tiegħu u nifhmuhom fl-isfond
ta' fej kien jaħdem. Ġifieri bdejt nimmaġina l Dunkarm meta kien jgħix il-belt fej kiteb mbagħad il-poeżija l-Kanarin tiegħi u poeżija oħrajn le, u mbagħad imur jaħdem jitla triq insomma jmur jaħdem mitriq il-Fran jitla għall-uffiċċju. Naħseb huma interessanti ħafna daw it-tip ta' taħdidiet. Proset. U xtaqt mhux biss la darba bdejt bil-grazzi, ġifieri rrid nirringrazzja ħafna lil George u l-Bernard li ħadmu ħafna fuq din it-taħdita u tajjeb insemmu wkoll lil Kita Zoppardi li kienu li issuġġerixxa li ssir din it-taħdita. U lil Bernard ukoll għax jiena u Bernard ma naslux imbagħad fejn tidħol Facebook u dal-affarijiet dak fidejn il-Professur Grima, U l-Daniel, u l-qiegħed hemm ġew ma jidhirx. Tal-qsit Bernard dak jogħġbu. Mela kemmtej ta' l-elu, grazzi ħafna naħseb ħaqqa applaws ieħor ta' apprezzament lil Ġowen ta' dil biċċa xogħol verament informattiva. Kemmtej żgħar fuq dak li l-iktar apprezzajt mill-preżentazzjoni u li għal Michael. Kemm ma tistax tissepara lil bniedem mill-banalità ta' kuljum, ġifieri il-fatt li rridu inqumu, il-fatt fil-każ tiegħi li rrid insuq għall-università, il-fatt li rrid niftaħ l-uffiċċju u nara l-wiċċ parti mir-rutina tetjanti tal-kollega tiegħi, Heidri. Din rutina illi ma nistgħux naħarbu minnha, imma jekk hemm xi ħaġa li hija sorprendenti f'Dunkarm hija illi kif kienet qed tgħid Ġowen l-iktar punt li interessani huwa li fis-sistema sab ftuħ mar fid-distretti mingħajr ma kisser is-sistema. Kien proċedurali, attent ħafna għall-istituzzjoni, irid isalva dak li hemm, josserva regoli kważi awster fil-metodu kif isegwi ir-regola, dixxiplinat il-ħin kollu u fl-istess ħin innovattiv. U jien naħseb l-iktar bniedem illi l-kreattività tiegħu hija inġenjuża hija l-bniedem illi imexxi sistema sħiħa miegħu fil-kreattività tiegħu. Dan ifakkarni f'wieħed mill-filosofi li jiena verament joġobni u li naqrah spiss Heidegger illi jgħid il-kreattività toħroġ mill-iktar momenti tedjanti tal-bniedem. Irrepeti u tibda tara ftuħ. Grazzi.